Fis-seduta ta' tnejn filgħaxija l-Parlament sellem lill-imħallef emeritu Filip Xiberras, ex-deputat Laburista fil-Parlament Malti. Ferba kelmiet mirquma u tantumani ġimgħa eżatt minn mewtu, il-Prim Ministru Robert Abela sellem lill-imħallef Xiberras bħala missier ta' familja li tant ħabb u ġentlum. Il-Prim Ministru Abela saħaq li Filip Xiberras kellu valuri b'saħħithom li ddistingwewh bħala għaref u fih spikkat l-irġulija. Qal li l-liġi tal-qbiela kienet waħda partikolari li kien jaf fuq ponot subajh. Il-Prim Ministru innota l-aspett uman ta' Xiberras. U hemmhekk kont nosserva tliet kwalitajiet fih. Ir-rispett lejn l-avversarju, kemm kellu għarf illegali, kemm kien ċar li kellu l-element politiku ġo fih, u kemm kien bniedem li jaf in-nies ta' triq. L-effiċjenza tal-ġudikant Xiberras kienet tema oħra li rrimarka li għall-Prim Ministru tant li l-imħallef Xiberras ma ħallix kawżi pendenti warajh meta rtira. Fuq kollox kien ħawtil u ġust. Però itik l-opportunità li titratta u niftakar dak kien appelli li eventwalment ġie deċiż favur kien il-klient tiegħek, tmur ippreparat u ħajtik deċiżjoni ġusta. U anke meta tkun fuq in-naħa tellifa, toħroġ sodisfatt li miegħek saret ġustizzja. Għaliex ikollok sentenza mirquma li jispjega fejn jaqbel u ma jaqbilx mal-argumentazzjoni taż-żewġ naħat u jagħti mbagħad deċiżjoni li tagħmel ġustizzja maż-żewġ naħat. Fil-waqt li tal-kondoljanzi u n-nota l-kitba mirquma ta' Filip Xiberras, mhux biss bħala avukat u mħallef iżda anke bħala poeta, il-Prim Ministru sellem ukoll il-leżes tiegħu. Il-Prim Ministru qal li l-aħħar telefonata tiegħu mal-imħallef emeritu kienet waħda li fiha ħarġet l-aspett uman ta' Xiberras li baqa' b'kuraġġ ta' sur. Fil-kondoljanzi lejn il-familja Xiberras ingħaqdu wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni u anke l-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia.